Nilqakom għal il-podcast tal-lum, live, fl-imkien għandi il-Kit. Kit, nitkellmu daqsxejn dwar il-hearings li ħarġu dak li ġara dal-aħħar. dal-aħħar. Mela, fis-26 ta' Lulju kien hemm il-Congress hearing fuq l-UAP, fuq il-kas tal-UAPs, insomma, fejn il-Kongress iltaqa' iż-żewġ naħat tal-Kamra, ġifieri as bipartisan effort biex huma kif qegħdin isejħula tinkixef il-verità. Xi ħaġa li kumment li vera interessani li smajt, ġifieri minn dawk il-ħafna affarijiet li smajna, li Congress is committed for transparency. Nisperaw. Jien naħseb li xorta jżommu xi affarijiet efhem li jkunu sensittivi mhux ħajħarġu hemm żgur. Għana jillek, sajan, bħalma beda jgħid anki wieħed mill-witnesses, insomma, ċertu affarijiet sensittivi bil-forsi rridu jinżammu, però bħalma qalu kienet din illi il-UAP mhijiex xi ħaġa segreta, is-sistemi li qed nirrikordjawhom biha huma segreti. Issa, ovvjament, jiena ma nifhimx fejn jidħol fighter jet, imma dak kollu li jidher fuq l-iskrin tal-fighter jet, sewwa, fuq l-aeroplan. Dak huma kollha informazzjoni sensittiva li inti ma tistax tikxef lill-avversarju tiegħek. Il-location, il-pożizzjoni. Kollox, dak kollu li tissemmi kollu jagħmel sens. Jiġifieri għalkemm hawn ħafna nies b'rispett kollu jgħidu għax ma jaqbdux jgħidu kollox, għax ma jaqbdux jikxfu kollox. Il-verità hija li l-ebda pajjiż ma jrid jikxef is-segreti tiegħu u fej jidħol affarijiet ta' militar iktar u iktar huma informazzjoni sensittiva. Ġuri, dak il-komment vera kien interessanti dik il qalu Committed for Transparency. Issa, 3 sentenzi illi ntqalu li semmew u li vera jiena lejja kienu xi ħaġa ħanajtek, kienet xi ħaġa xokkanti. Semmew non-human technology, non-human biologics, nenfasizza l-kelma biologics, u xi ħaġa li forsi ħafna nies m'għandunawx biha x'issemmit darba u jekk mhux sejjer żball sejt minn ma rappreżentant ġiet mistoqsija, ma nafx hekk Cortez, fej saqsiet u qalet a potential deal between NHIs, non-human intelligences, and humans. Dik hija question mark kbira, hija xi ħaġa vera interessanti. Kien xem xi ftehim. Ħanajlek sajan, aħna daw dik hija smajnihom. Smajnihom ma dejjem żammejta jinnna bħala xi ħaġa. Conspiracy theory. Jiena najlek bħala verità. Bħalma kienet lu fodel duċe. Għalija ma kienx vera. Ħanajdu kif inhi, sajan, dak kien hemm ħafna conspiracies illi seħħew vera, ġeri u kienu verità. Ma nafx, dissemmiet a potential deal with between NHIs and humans, u meta ngħid NHIs għal min ma jafx non-human intelligences, issa, non-human intelligences marċ niftijem extraterrestrials, marċ il-kelma alien, erħilu alien hija kelma ħanajtek xaħat li mhuwiex ħanajtek postu jew ma jagħmilx parti mill-lok. Imma oġbitni iktar il-kelma non-human intelligences tajli għala. Għax qed jaħsbu li this is a non-human entity, a non-human whatever. Ħanarġa' mmur lura għal dik il-kelma li semmejt ma tattilkom nenfasizza l-kelma biologics. Għax il-kelma biologics għall-ewwel meta smajta isni ħanajdlek mortal kreatura. Imma l-kelma biologics għal min jifhem jiena kelli Google jaħħax jiena ma nifhemx dawn l-affarijiet. Tista' tfisser ukoll affarijiet relatati ma' DNA. Jiġifieri mhuwiex bil-fors li qegħdin nitkellmu fuq non-human entities jew non-human creatures. Jistgħu jkunu xi tip forma ta' ġeli daw. Le m'intix tifhimni, Jiena qed nirreferi għal
li sabu ġol crash sites. Fimt? Għal crash sites Bħal meta t-tejli ġifiri jamlu il-forensika jisibu it-traċċi u affarijiet. Biological traces ta' whatever, dmija, jew sperma, jew għaraq, per eżempju, jew bżieq. Fimt? Issa, biex inkompli nagħti naqra rendi kont ta' ġarax ma ġarax, bażikament kien hemm 3 witnesses li huma F-18 pilot Ryan Graves, Fravor, former squadron commander David Fravor u il-whistleblower li kien intel officer David Grush. Sewa, li fil-verità minnhom kollha u the actual whistleblower, għax it-tnej l-oħra kienu tkellmu qabel, ġifieri kienu ġew intervistati qabel u hekk. Qatt ma kellhom NDA dawk. Kellhom dejjem ikollhom NDA, u non-disclosure agreement dejjem ikollhom, imma ovvjament. Il-każ ma kienx hemm NDA. Jekk ħarġet qabel ġiet il-likja ta' qabel, u kemm ta' tiktak ġiet il-likja ta' qabel ma tkellem David Fravor. Kienu ilhom jiġru fuq l-internet. Mhux hekk hu. Kont naħsibhom fake ukoll dawk. Le, ħanajlek, jiena mill-ewwel indunajt illi huma veri. Daka kienu ġew il-likjati, ma tantx hija kelma sabiħa il-likja. Kienu likjati minn Jeremy Corbell, insomma, ovvjament kien hemm xi lik minn ġewwa internament. U bdew jixru dawk il-videos. Ma qabel kienu fuq sajt oħra. Iwa, mhux hekk dak huwa l-liku sajan. Hekk jilikjahom l-affarijiet. Dawk kienu fuq porn site. Mbagħad kienu fuq ma taqbellek tillikja fuq porn site. Kien hemm grupp Ġermaniżi kienu jippostjaw l-affarijiet tal-UFOs videos u paranormal. Mbagħad isa qabdet tinfirex fi żmien il-YouTube l-emmolaw, għax qabel il-YouTube minn għalija kienu diġà din jiġru hemm barra. Ma nafx, jiena bdejt isni niffollow jom kemm il-kas tal-Gimbal, il-Go Fast u li ħorxin se jgħidu bħalissa. Hemm tlieta. Tik-tak, il-Gimbal u Go Fast. U qablu kien hemm li kien ilu jiġri wkoll tal-Portugal. Dak id-dwal li fuq l-oċean. Mux ta' Portugal, ta' Porto Rico, sorry. Ma niftakarx, ma niftakarhomx. Però dawna ġifieri Grush li he is the actual whistleblower li applika ovvjament biex ikun whistleblower. Tnej l-oħra mhumiex whistleblower, tnej l-oħra ħansejħulhom just witnesses. Issa, x'tib ta' informazzjoni hemm moħbija? Material acquisition, tkellimna fuqha, ġifieri dawna għandhom bħalma tkellimna fil-podcast l-aħħar u jetaw fil-live tal-aħħar darba. Dawn għandhom 12 qal. ħanajdu 12, imma għandhom 121 pieces bejn sħaħ u bejn spare parts, għax l-aħħar darba xi ħadd saqsa, ġifieri għandhom 121 UAPs. Minnhom ma jkunux ikunu vojta bħad drones tagħna. Nimmaġina ħafna minnhom ikunu vojta, fimni, iktar ta' sens, ma whatever. Tkellmu fuq exploitation activity, ġifiri ovvjament din nitkellmu fuq reverse engineering ta' dan il-materjal. Issa jekk huwiex spare parts, jew parts, jew whatever, crashed parts, għajdilhom li trid. Jew it is the entire structure ta' dan il-UAP u FO għajlu li trid. Mbagħad again ħanarġgħu nitkellmu fuq biological material. Meta tkellem Grush qal li some came with biologics. Issa, xi ħadd saqsa wkoll, xi ħadd mir-rappreżentanti. Saqsinix l-ismijiet għax l-unika tnejn iftakar l-iktar li kienu jaħarqu. Imma xi ħadd saqsa qal imma qegħdin nitkellmu fuq ġisem corpses, ġifieri mejtin, ħanajdulhom NHIs bodies, u da għal bħalma tiġa għat fil-podcast Need to know. ta' Roskoltard. Għal bodies, pero ma nistax nitkellem ovvjament nista' nitkellem wara dan il-hearing in a skiff. Issa skiff hija a secret meeting jew għajlu li trid encrypted ħanajtek li ovvjament ikun for official eyes only, insomma. Min jaf kif jidru daw? Dikaj, l-ikbar mistoqsija, Anzi, mistoqsija għandi. Xi ħaġa sajjan li qed noħlom u xi ħaġa li nixtieq għax
inti taf jiena kemm jiena hekk fuq dan is-suġġett. Law wasalna sa' prospeċi. Mhix hekk, però jiena again, jiena bniedem xettiku ħafna ukoll. Tajli ġurek ma tarax ma temminx, arħana ilek min qed jgħid li Grash huwa mhux qed jikkonvinċih. Sewwa, jiena ngħidlu ħaġa waħda. He is official. Meta kien hemm Bob Lazar, he was the man in the street. Dak kien Keith Ellul, dak kien Sajan, Kassar, kien whatever. All right? He was a nobody, ħanajdulu hekk Bob Lazar. Illum il-ġurnata Bob Lazar rajnija dik il-min tħaqna u ċajtajna biha. I told you so. Eżatt, I told you so. Ġifieri jekk kienu vera, da kollu li huwa ħiereġ issa, jiena lija Bob Lazar, he is vindicated. Dak kollu li qal, dak l-istejjer kollha, kollu jiena lija vindicated. U ma ninsew xu Bob Lazar kien dik il-persuna l-ewwel wieħed li semma Area 51 u S4 li mbagħad eventually smajna b'S4 ġifieri minn anke minn dokumenti oħrajn. Min jaf jekkux kienu ħajbdew it-tutriq. Għax inti tinsix fis-70s kien hemm film ikkommissionat mill-armi u kienu qabdu lil Disney biex jagħmlu dak id-dokumentarju fejn dak il-klip tal-UFO jidher niżel fuq ir-runway. U mbagħad kienu waqfu ħesrem l-aħħar ftit. U min jaf jekk kienx Bob Lazar bħala min naf da ħanibdew bih. Biex jibdew it-tutriq bih. Ara Sajan. Għax da tinsix ma kienx dak imnidem bħalna kellu burdel, kienu mexxi burdel insomma. Mela, kellu whorehouse. Whorehouse. U kien iżomm bil-appuntamenti u kollha. U dak imnidem bħalna. Min ma milhomx daw iċ-ċuċċati. Jiena jekk inti ħad tiġi toqgħod li jitlef il-credibilità għax kellu whorehouse. Business uqala liru. Fimt. Imma fil-verità. Mhux hekk. Fil-verità. Mhux hekk. Jien ma jinteressanix kien imexxi burdellu ma kienx u da mhux qegħdin nitkellmu. Asli. Mhux legali hemmhekk naħseb legali hemm. M'għandix idea. Issa. Kien tilefna kredibilità fuq għal. Imma ħanajlek in-nies li jkollhom aġenda ħaj jippruvaw jaqbdulek. Ma tentufa. U jekk tkellimt ħażin u rrekordjatek it-tifla toffendija u mbagħad f'daqqa waħda ħriġ tal-politika u rajnihom dawn l-affarijiet u ħarġet fil-beraħ biex iħam joke min ma jkellimx ħażin it-tifla, min ma jkellimx ħażin il-mara. Fim tiġi dak kollu bullshit. Dan huma kollha tactics biex il-persuna rajt joskurawa. Ġifieri bħal mamlu l-Bob Lazar, anzi sissa il-Grash sissa d-nimini qed nara affarijiet li qishom u qed din jitkellmu fuq il-body language tiegħu ħafna minn da xit imma fil-verità ħadd du ma ġie jgħidilna isma'. Da mhux kredibbli. Mhuwiex kredibbli. Issa x'intqal bej wieħed ieħor minn three witnesses. David Grash waħda mill-affarijiet li laqtitni ħafna li qal illi daja fl-ismijiet ja fil-locations u li lest ġifieri jikxef kollox wara il-Congress hearing li qed nassumi diġà ġrat in-eskif meeting. Mhux hekk wara l-meeting. Wara mhux hekk. U kien twila għandna. Kulli kien twila. Għamilt le jiena rajtu darbtejn. Rajtu darbtejn. Jiena rajtu ġifieri straight konti li nistenneħ xi nofsija qabel ma beda ġifieri u rajtu straight sa' 6:30 u 7 ta' flaxija dan. U mbagħad rġajt rajtu. Ġifieri wara u rġajt rajtu l-għada rajtu sħiħ. Da Grash qal li intervista 40 witness, intervista fis-sens. Tkellem ma' 40 witness. U s-sekk il-vera żgħir. Ija. Ġifieri ma tantx hemm nies li jafu x'inhu jiġri eżatt. Duma dik għadejjem, dik għadejjem. U jkun hemm gidba f'gidba u jkun hemm il-verità fin-nofs u bħas-soltu. Da within 8 years insomma avviċinaw 40 persuna. Issa kombinazzjoni illum tkellem Ross Coulthard, il-bieraħ, sorry. Tkellem Ross Coulthard bdejt nisimgħu jgħid illi hemm potential witnesses oħrajn illi għalissa din jaraw kif ħajjiġi treated David Grash biex fil-kas joħorġu huma. Issa, mill qal David Grash, again ma tantx stajt nifhmu sewwa. Però fil-hearing qal jiena ġejt ħanilek x'qal eżatt.
Għal jiena ġejt. Kien hemm attempt ta' reprisal kontrija. Għalet. Għal u dak li għaddejna minnu jiena u l-mara. Sa ma nafx meta rrid jgħid il-mara tiegħu x'inhi, jekk civilian jew kiex xi ħaġa bħalu, kien hemm reprisal insomma. U xi ħaġa li oġbitna ħafna, representative Jamie Raskin, dak li kien ma nafx hekk tiftakrux bil-bandana ġo rasu li beżiġlek u bil-bandana. Oġbitni u qallu din, qallu there will be a bipartisan rejection of any attempt of reprisal against our witnesses. Li jena dik għalija mek qed jgħidlu isma' għandek il-benedizzjoni tagħna, ġifieri jekk ħajkun hemm witnesses oħrajn, dal-Kongress ħajaqbeż għalikom, ġifieri ma jistax ikun hemm reprisal. Għal dak grax beda jgħid li minn ta' fuq insomma, ovvjament daw ikunu indirect reprisal. Nis mietu biex jinżamm tigrid daħ. Meta saqsew jekk kien xem xi nies jekk tilfux ħajjithom, jekk inqatlux mill-shadow government jew Mill-UFO. jew eżatt. Jew xi ħaġa U oħra. għal issa dik għandikun Cortez saqsiet ta' dik il-Gustosa u l-rappreżentant tal-Gustosa, iż-żgħira. Qalet għalla dan nista' ngħidu għalla wara għalla ovvjament ineskif u mhux diskors li tittuqgħod attenċi tajt. Pa' spjeċi. Ryan Graves, mela, Ryan Graves, dik kienet vera sabiħa, kienet interessanti għal dawn il-UAPs, għal they can sit in a category 4 hurricane minnajr ma jċaqalqu. Najlek, issa prova immaġinanti, u da beda jiddeskrivi square, ma nafx jekk tiftakariex, ġo ċirku, għaw ġo sphere. Tipo kif rajt inti ma dak għallu square. Jiena rajt l-sfjer b'dawl ġo fija, jiena ma rajtx l-square, ma di apparently din l-square isa qed miss il-points ta' dil-bużieqa għajdilha li trid. U riċenti, ma nafx jekk tiftakarx, rajna dak il-video. Dak il-video minn ġol aeroplan tal-passiġġieri. Proset. Issa, all right, it's not a transparent sphere with a cube inside, imma shape tiegħu jekk tara. ħafna angles. Tetrahedron, hemm shape inside xejdula, tetrahedron. Ħafna edges. Ħafna edges. Jiena għalija meta beda jiddiskrivija dara Ian Graves għalija mort. Onestament, ġi għalija mort. Kombinazzjoni l-biera. Ma nafx jekk rajx dak il-video 3 cubes wara xulxin. Ma nafx jekk hux fake rid nibatula kun sejt. Le, ma jidillix ta' 3 cubes, però li semmit ukoll li ġejbija li Ryan Graves qal. Dak il-każ ta' dik ħanprofa niftakar dak il-każ ta' dik l-installazzjoni militari ta' desert ta' Nevada l-aħħar waħda. Le, jiena naħseb li beda jitkellem għal każ ta' Milestorm, tal-Milestorm Base, meta xalu l-10 ICBM, sax dan għal da hemm każ għal fejn raw a cube, a red cube għallek the size of a football ground. Issa football ground, American football u football tagħna ma nafx hekk l-istess size. Imma m'għandix idea. Imma da għallek size ta' football ground, għallek u ġiet, għallek sparat dawl ġo silo, għallek u id-disable jgħat 10 ICBM missiles. U r-Russja ġralhom bil-kontra. Xaluhom. Ija. U żarmat il-UFO marret ma nafx kemm il-biċċa, id-detiktjaw għall-Ukrajina, u mbagħad reġgħet tingħaqdet kollha ġo waħda, sakemm sparixxiet. Fil-fatt, riċenti kont qed nisma' li dak il-gimbal video li rajna ta' dak il-UFO meta jgħid it's going against the wind. Dak aħna qed naraw. It's rotating and it's going against the wind. Dak aħna din naraw very low resolution video tiegħu. Fil-verità dak il-video minn iddiskrivih għallek tara xi ħaġa. Għallek illi ħarġu żewġ boċċi minn ġo fiha. U raġgħu naqdu ġo fiha. Jiena taf kif qed nipprova nifhimha dil ħaġa merkurju. Liquid metal. It's a metal in liquid form. Dal-UFO jisu xi ħaġa isu qed tara merkurju jtir. Li da jista' shape shift, jinqasam jarġa' jingħaqad, li tara l-mezz qed tara merkurju.
minn kif qed nifhimha jien. Jien naħseb mod ieħor ta'. Jien naħseb li narawa kif fehmni Mirko l-aħħar darba meta narawa aħna id-dawl fimt jibda jibbendjaw ma tkunx taf. Jizgur, da jkollok locabilities. La tkun edam dawra, la tkun edam dawra minn xi ħaġa. Mhux hekk. Ma tkunx tista' tara true form tagħha. Mhux hekk, mhux hekk. David Fravor mbagħad qal ikkonferma raġa waqt il-hearing qal the UAP was jamming our systems. Il-raġa konfermaħħa dik li kien qal fil-intervista ta' 60 minutes. U għal ukoll illi qisu qralhom moħħhom, ġifieri jew eħħek jalhom is-sistema jew qralhom moħħhom għax dan il-UAP kien jaf. Rendezvous point. Min jaf jekk daw bdew jarawhom kif għamlu l-upgrade ta' radars. Issa, min jaf jekk daw kienu xedin hemmhekk qabel u kienu josservaw il-cat points tagħhom. Mhux hekk jkun ukoll. Mhux imma le sekonda waħda, il-cat points mhux għax nifhem smajtu jgħid. Tkun a random location li tiġi miftiema qabel. Jiġifieri mhux jiena u inti niftiemu fejn roundabout ta' wisfel għan niftemu dejjem l-istess post, dan għan nafnajlek isma, sajan, l-lum għan niftemu għaw fuq. Jien neġi petada għan isma għan niftemu ximkien ieħor. Da bażikament il-rendezvous point għal minn ma jafx, mux għax jien naf imma mill-li rajtu mill-li jett jispjega David Fravor huwa. An imaginary location fl-ajru ġifiri. Fejn dawn l-ajruplani ħajiltaqgħu bħal spieċi il-rendezvous point jgħidulu. U dan, bażikament, dan il-UAP wara sekonda marrilhom sabuħ, mhux sabuħ, il-radar operator għallhom isma' għallhom titħax. Kienet jistenni. Għallhom dan qed jistennikom fir-rendezvous point fejn sejrin issa. X'taqisu tajdi allura qralhom moħħhom jew inkella jew qralhom moħħhom. Jew inkella dana huma kapaċi jħekkjaw jew jaraw l-informazzjoni li għanna ġol teknoloġija tagħna. Nimmaġina li għandhom biexu. Ifibni sajan. Nasib anki l-innet jarawna paris. Dan jinnna jilak li għedinaw, bejni u bejnek għedin jinna. Jekk nu man interdimensional beings kif nimmaġina jien. Jow kif għal-grax. Higher dimension. Higher dimension. Interdimensional beings. Li għaddattaw ruħom għal did dimensjoni. Ara, jiena kif naħseba jiena. Li dawn huma, tossa ħana jilek xi ħaġa oħra, li dawn huma interdimensional beings. Di, mind you, ġifieri din hija ħsib tiegħi. Ħsib tiegħi ħsib ta' ħafna nies ta' ġifieri, x'anke Jacques Vallée jgħidha di mhux qed ngħidha jien. Dawn huma interdimensional beings li qegħdin jokkupaw l-istess spazju f'ħin differenti. Aħna kif bdejna nitkellmu l-aħħar darba, il-kunċett ta' ħin kif naraw aħna, naraw lineari. Għalihom forsi jeżisti differenti, ġo dimensjoni oħra. Naf li tiġa bdejt nara xi mistoqsijiet u rajt space u mhux space u rajt pjaneti u mhux pjaneti. Għastana nġu għalihom iktar tard. Jien, sfortunatament, jiena ħankun onest magħkom, ġifieri, l-extraterrestrial hypothesis ma tantx iddoqli. Naħseb li kieku kienet tkun boring. Tu, naħseb kienet tkun easy għalihom. Mhux aħna diġà nagħmluha. Fil-verità. Orrajt qed inmorru sawdex imma aħna ta'. U hija ma. Aħna qas il-baħar għadna ma nafu 5% kull ma nafu minnu l-baħar. L-ewwel passu. L-ewwel pass. Ħammiġna insomma, ħammiġna. Eżatt, ħammiġna l-ewwel pass. Xi ħaġa li ħarġet u naħseb ħanalaq biha wkoll fejn jidħol il-UAP hearing illi Representative Moskovic, Jared Moskovic, saqsa l-Grash u għallu how are these programs funded? Ejwa rajta dik. U diħa torbot kollox nispera. Għax ovvjament dawna ħajfollow jaw il-flus. Għallu kif jiġu funded? Għallu l-ewwel ħajqbad jitkellem imma mbagħad ma stax ikompli. Għallu fimni, għallu hemm mod, għallu kif. Mbagħad komplaw liħor. Mbagħad komplaw, dawna ikun hemm unsanctioned funds,
illi jkunu il-kongress ikunu moħbijin minn għandhom, ġifieri ħanajtek. Ikun hemm mekkanizmu fejn il-kongress ma jkunx jaf bihom. Issa, meta għallu ma kif jiġu għallu dawn il-black funding, għallu kif. U da għallu hemm channels, għallu li jistaw ikunu, għallu anki traffikar ta' drogi, traffikar ta' armi u anki human trafficking is-semmiet. Mbagħad hemmhekk waqaf kollox u qisu, però għalfejn għatlek ħana laqbija di. Bis-saħħa tal-flus, għax ovvjament dan għal-kongress li jinteressaħ il-flus bħal kulħadd. Dana ħajatu enfasi fuq għadin, għax dan xed jiġri, dan qed ikollhom żbilanċ ta' ma nafx kemm $1 biljon fis-sena u meta qegħdin jgħidu isma' fejn qegħdin imorru dawn il-flus. Apparently, ovvjament, ħadd mod jgħidilhom fejn imorru dawn unaccounted for. Issa dawn irridu jaraw naqra dawn il-flus fejn qed jiġu jekk inti qed tagħmel budget biex imur għal dan il-proġett imma daw il-flus qed tużhom ġo black budget programs illi inti qed taħbihom mill-Kongress, illi mind you hemm programmi illi huma moħbijin mill-Kongress meta jkun hemm involuti nukleari u daw l-affarijiet illi jkunu minn kif sajt nifhimha jien illi jkunu ħanajtek kun hemm xi ħadd jaf bihom. Ikunu ta' beneficju għall-Istat. Ikunu ta' beneficju għall-Istat, għall-Department of Defense, sigrita tal-Istat biex ovvjament ma jiġux il-likjati. Fil-fattu mbagħad Cortez kompleta wara Moskovic. Meta qaltlu, kif kienet qaltlu ma meta jiġu informati il-Kongress, meta jkunu ħajjiġu utilizzati dawn il-fondi fi programmi. Għatlu kif jiġu notifikati il-Kongress, għatlu jkun hemm xi ghost email, ġivi jkun hemm email li ma teżistix, imma jiena għamiltu xogħol, jiena fżajtu l-Kongress, fimt? Fimni dan għal-mod kif fimt jutilizzawna, mhux ħarab minna, da ovvjament da. Ma jistax jitkellem. Ma jistax jitkellem. Jena li daw qed imorru jisaqsu n-nies. Ħżiena, mhux l-individwu eżatt iridu jisaqsu, fimt? Daw misshom jisaqsu l-Kissinger. Kissinger taf minnu? Ejja. Kissinger kien dejjem hemm preżenti waqt Nixon u l-oħrajn. Jiġifieri dak iż-żmien. Inti ma nafx hekk tafx l-istorja ta' Jimmy Carter. Ejja, mela, dak mbagħad alla daw jgħidu li miġnun. Dak ħanajlek, daka il-President Jimmy Carter fin-1970s, 74-75, kien talab-lajta li dan ħajkxef kollox fuq il-UFOs. Meta laħaq President u ġi briefjat minant xi aġent tas-CIA x'inhu ma dawn il-UFOs u whatever. Hemm min jgħid illi rawh jikbi ġifieri bideħ ġo rasu sa ma ninsewx li Jimmy Carter kien Kristjan. Li fin-1968 jidilli li kien qiegħed ma nafx kien hemm xi festival u raw xi UFO, xi 68 għandikum. U sar believer, insomma, sar jemmen, għax ovvjament inti meta mbattara, ovvjament. Ta' Nixon u Jackie Gleason tajbe daw kollha. Ukoll. Kienu għadin ħaraq għallum xi ħan doktor għal-UFO. Mela. Kien hemm iktar presidenti li kellhom sightings, jekk mhux sejjer żball kien hemm ieħor illi qal illi raw xi dawl tiela mill-ilma nsejt min kien ta'. Ma nafx. Nsejt min kien. U ta' Jimmy Carter, insomma, meta qalulu x'inhi dil-biċċa xogħol, fattu mat ma kixifx. U jgħidlek illi rawh brasu ġojdeħ jikbi. U għamel diversi ġimgħat għallek kien għadu kif tajt xukjat b'dak illi sema. Reagan u Min jaf, il-verità ma nafuwiex. l-speech tal-UN. Dik li jibda bih il-podcast. ġifieri. Kien hemm kien diġà ta' indikazzjoni ċara. Imma Reagan ħanajlek jien naħseb li b'dak id-diskors u li beda jgħid da palmattilkom l-aħħar darba they were feeding the war machine. Ġifier inti il-UFOs tal-lum tissa għalhekk ġet jiġri da kollu huma
il-Bin Laden, l-ISIS, l-enemy l-ġdid tal-Amerika, x-l-Amerika dejjem titenemi biex tkompli tiffidja u tkabbar l-arsenal tagħha. Ġidin hija xi ħaġa li kulħadd jaf mingħajr gwerra l-ekonomija tisfaxxa l-Amerika minn hemm ġib il-flus. Għana bħal speċi l-lum il-ġurnata għal-kemm qegħdin jgħidu ħafna għaliex issa. Min qed jgħid hemm conspiracy li tajlek u żgur tajlek għax issa l-iskandli tal-Hunter Biden u mhux Biden mela release di UFO story ħalli bħal speċi jkollna biex Mejla d-dedik tal-Hunter Biden. Ejla d-dejja żmien. Ma jiena min jistaqsini xi ħadd milux għalli allura għalli għalfejn issa, għatlu għalfejn mhux issa. Iktar interessanti ta' Epstein milli ta' xismu, ta' tefel ta' Biden. Epstein u hemm ħafna. Dan ħanajlek, dan jiġru ħafna affarijiet, bħalma jiġri anke ġo Malta. U jiġri kullum kien fid-dinja kollha. Dan hekk inti tiddevja l-imħuħ mill-iskandlu korrenti. U hija ma rridx nidħol f'dak l-affarijiet, imma jekk hemm skandlu korrenti x'namlu mela issa nibdew neqirdu fuq isħana, fuq it-temp, fuq il-tuħ tad-dawlu, fuq hekk u fuq hekk. Is-soltu storja. Imma again min jgħid illum il-ġurnata isma' why now għaliex issa? Għaliex mhux issa? Jena nsibba diffiċli, per eżempju, li l-lum il-ġurnata n-nies għadhom imorru l-knisja, ma nafx. Ġast l-opinjoni tiegħi meta ħirġet l-informazzjoni kollha u hemm xnijat li daw ilhom kuntatt tul ta' żmien. Allora ngħidu isma' nirranġaw kollox kif suppost forsi. Sajan, inti taf kif naħsebha fuq dawn l-affarijiet. U taf kemm il-darba ngħidlek ma nkunx irrid nitkellem fuq dawn l-affarijiet. Le, jien ġastet li. Naf. Però li rrid ngħidlek jien hija di. Jekk hemm kreaturi, jekk hemm ħajja oħra, jiena ma tbiddilli xejn. Ma tbiddilli xejn mill-fidi mhux tiegħi ta' ħadd ieħor. Illi għax jeżistu whatever extraterrestrials, alieni, interdimensional għajdilhom li trid jistgħu jkunu jien naf mermaids whatever għajdilhom li trid, jien naf ġej minn fuq il-qamar. Ma jfisser xejn, ma jfissirx li għax m'hemmx Alla, ma jfissirx li għax huwa dak kollu huwa gideb. Jiena ngħidlek illi anzi kważi għal min jemmen hija tkompli ssaħħaħ bil-potenza tal-Alla kemm hu kbir li ħoloq mhux lilna biss x'għadin nitfgħu il-ħara ġurxin. Fimt? Għax aħna ngħidu kemm aħna intelligenti u moħħna kbiru ħafna minn daxxit. Meta aħna fil-verità aħna bestji annimali b'moħħna intelligenti u l-unika teknoloġija li kapaċi nagħmlu hija biex neqerdu lil xulxin. Fimt? Ġifieri fil-verità jiena naħħa minn aspett kif naqbad ngħidlek bħalma batlek dik it-teorija tiegħi. Jiena taf fejn itħaq. Ħanajlek fejn itħaq jien għax inti semmejt knisja u mhux knisja u hekk. Li ħafna nies illi jemnu f'The Man in the Sky, The Invisible Man in the Sky. Meta dan fil-verità mhux qed ngħid ġifieri l-ebda dak ta'. Ma nemmen għandi fidi kbira f'The Man in the Sky u ħafna minn daxxit. Meta fil-verità provi m'hemm xejn. Imma mbagħad fenomenu bħal dal qed jarawh miljuni ta' nies. Videos, ritratti, dokumenti, stejjer, naraw il-kongress jagħmellek xi ħaġa bħal dik. U nibqgħu ngħidu li ma nemnux. Dal-fenomenu dejjem bżamm min-nies oppressed. Jiena kif fajnejha kif nara jiena. Nisa jan illi jiena u inti nagħtu kasu dal-fenomenu ħadd ieħor għalih irrelevanti, ħadd ieħor titkellem fuq da suġġett. Jiena qed naraħ minn barra kif naqbad, qed nipprova nifhem dak iż-żmien x'wassal dak il-bniedem li jgħid tara daw Allat jew Alla. Fimt? Dik, allora inti meta tibda tgħid tara mela dak iż-żmien Alla qallhom oqtlu l dawk jew nkella Alla qallhom isma' tidu titolbu tidu toqtlu ħaruf u dan u hekk. Imma bil-mod ta' kif kienu jinterpretaw dak iż-żmien kienu jżommu dal-fenomenu oppressed men. Bħal speċi jikkontrollawhom. Ħanajlek, jekk inti hemm tliet kotba tajbin ta' Yuval Noah Harari. Homo Deus. Ma rajtomx daw. Interessanti ħafna, jitkellem fuq daw li jattajt inti. Dak kif għatlek l-aħħar darba, jekk inti tmur lura fil-passat. U hemm caveman. Li da bġiex titskuk jipprova jqabbad in-nar biex isajjar. U jagħmel ġurnata jiexal daw il-ġiex titskuk. Tiġi inti bidzipow tagħmillu waħdek u jaraf jamma ħeġġa minn ġosu baj. Inta liħ inti Alla, awtomatikament inti Alla. Fimt? Ġieri
daw jakraw xi teknoloġija li għalihom dak iż-żmien kienet magic. Xorta. Bħalma llum qegħdin naraw it-teknoloġija li qegħdin naraw illum u ngħidula magic aħna. Forsi eventually l-qoddim dit-teknoloġija jkollna. Jekk tara ta' Ezekiel, l-istorja ta' Ezekiel, ma kienx sejjaħlu Alla x'kiekum Kien sejjaħlu bħala rota tan-nar, buċuħ. Meta għallum xi miegħi ħalli tkejjel biex tkun tista' tibni fejn tinżel l-spaceship. U taħ biex ikejjel. Platform. Taħ biex ikejjel. U da għalfej ħretini biex ikejjel, da ma jistax ikejjel għaw. Ġifir pa' speċi. Ezekiel kien intelligenti għal dak iż-żmien. Ġifri għazlu bniedem. Hemm ħafna interpretazzjonijiet. Għazlu bniedem li kien diġà intelligenti iżjed mill-oħrajn. Għax huma meta semgħu l-istorbju u hekk intafaw kollha wiċċhom mal-art, u Ezekiel ma tafax wiċċhom mal-art. Hemm min jinterpretaħħa mod, hemm min jinterpretaħħa mod ieħor. Jiena ħanajdlek xi ħaġa, quote minn ġo Sirius, X-Files, kulħadd jiftakru X-Files. Jiena minn għalija dik kienet quote vera tal-ġen li tajlek. How are people dissuaded by all the contrary evidence? Oh, Fox Mulder jgħid, because all the evidence to the contrary is not entirely dissuasive. Iġifieri bħalma nies marriċ nsejħilhom xettiċi, għax hawn min ikun debunker, ġifieri hawn min għandu dik jgħidlek qasjak jara jiġi whatever għajlu litri Italjan qudiem u jgħidlek le dana bil-forsa annimal, jew the projection, jew dana xaħat liebes, għaw min literalment qiegħed programmat moħħu biex jiddebankja daw l-affarijiet. Jien xettiku. Però mbagħad jekk inti qed tgħidli isma' jiena ma nistax ngħidlek isma' le daka li qed tara inti huma fenomenu naturali, daka ma jeżistux u ħafna minn dal-bullshit. Swamp gas, rajt mulux iċċajtajt ma xi ħadd għax tfajt post fuq Facebook u qalli xi ħaġa u biss jien għatlu jessatlu jew għarrajt għatlu swamp gas biex nitnejjek. U għala għatlu ħalqu għax imbagħad induna li qed niblaw sarmi bih pa' spjeċi. Tittieħ l-argument, tibqa' jgħidlek le. Fimt? Da bħal m'hemm argumenti kontra li dal-fenomenu ma jeżistix, hemm ukoll open ends fejn inta ma tistax tgħid li dal-fenomenu ma teżistix. Wis, issa nista' ngħid li tkellimt mal-mijiet mhux intqajt, tkellimt mal-mijiet issa u Malta Jiena ma taħsibx sejjan li jiena kull każ illi rajt f'ħajti kollha. Rajt u nemmenhom ġifieri meta nibda nara ċertu stejjer. Riċenti bdejt nara dak il-każ ta' dak il-familja tal-farmers li t-tfal tagħha daħlu ġoddar u qalula mami there's a flying saucer ħarġet. All right. Ġol Ingilterra. U di għattajt li rati flying disc with a dome li kienet trasparenti, sejħitela tal-perspex, ma nafx kif għaleta, għaletu minn ġofija kienem tnej minn nies bxarom twil isfar, bajnijom ċelesti. Dik nara. Sakat pinġili, dak xkien jismu dak il-cartoons. The Robinson Family għaw nsejx kien jismu. Robinson Family, allora 400 kienet. Naf, nsejt. Isekettajli. Ja possibli ma dal-spacecraft għajlu li trid daqsek avvanzat tiġi tiddiskriviju li b'dak il-mod. Mux għetnajlek ma nemminix. Dak tal-Brazil interessanti. Dak li jidru l-occupants fih. Ija. Dak vera interessanti. Ija, interessanti. Nisma kollox. Anki ta' Turkija jidru l-occupants u koll. Dak ta' Turkija video tal-ġen. Dak tal-ġen dak il-video. Pero meta jibda jgħajlek jidru l-occupants ma nafx hija kultant narħa paradolja, ma nafx ma jidrux l-occupants. Jidru żewġ bijat jitċaqal u jista' jkun play of light. Whatever. Ma nafx naqbad ngħid. Narġa' naqal dak il-punt li ngħidlek dejjem li dan il-fenomenu jidher għal nies differenti b'mod differenti. Li nimmanifestaw ħaħna li jiena nara nkunu qegħdin flimkien jiena u inti nara mod u inti tara mod. Għax il-fenomenu bħalma dejjem qedlek m'għandux immaġinazzjoni, allura juża l-immaġinazzjoni tiegħek. Proset, dik juża l-immaġinazzjoni tiegħek. Għalhekk tinterpreta b'dak il-mod. U repetittiv ukoll. Dwar. Ma narax repetittiv, ta' xorta jien.
Daw, ara, jekk minn daw il-mijiet li tkellimt magħhom hawn Malta, hemm każ wieħed li huwa vera, kollha wieħed tinvestigom. Le, mhux hekk. Jiena ngħid li jekk daw il-każijiet kollha huma kollha fake, jekk hemm wieħed biss li huwa vera. Wieħed li għandi bżonn jien li jkun vera. By the way, taf meta kienet l-iktar sena għaw Malta li deru l-iktar UFOs? Minn għalija 68. 77. 77? 77. 77 kienet fil-Cold War, jew le? Żmien il-Cold War. Mela, 77 mhux Cold War mela, naħseb. Interessanti di. Le, 77 l-iktar sena fej raw UFOs għaw Malta ngħidlek. U ħafna minnhom il-maġġoranza tagħhom kienu kollha fuq il-baħar. Kienu kollha fuq il-baħar, dwal ħereġ minn ġol baħar. Ma mhux waħdi. Mhux hekk. Semmew pereżempju dak li jkun jiddiskrivih bħala ballun barax. Ballun barax bl-Ingliż bħalissa xejdu. Hot air balloon, jgħidulu hot air balloon. Kien hemm min iddiskrivih bħala missila bla ġwienaħ. Tik-tek. Fimt? Għadana ovvjament illum il-ġurnata. Illum ħarġet din il-kelma għadana David Fravor meta kif kienet dik. Meta ġi biex jiddiskrivih għallhom it looks like a tic-tac. U taf x'raġa qal David Fravor fil-Congress hearing ukoll xi ħaġa li kontili ma nismagħha għallu qisu hot water boiler bil-Malti aħna ngħidulu geyser. Għallek però kellu żewġ għamel b'subaj ħamillu hekk. Antenni. Mhux antenni, imma għallu qisu żewġ Els. Fil-fatt hemm ħafna tpinġijiet ta' dan it-tic-tac b'żewġ pertuberanzi qed jgħidu. Nafx, ġast hekk ta' tfaħħemmek ġast biex. Għandna ritratta dak il-kaċċatur Mirko. Dakka mhux ċar imma jidher jisu hemm xi ħaġa tipo ta' antenna jew xi ħaġa ħierġa. Kien hemm ħafna każijiet ta' UFOs li dieru li jkollhom qisu antenna fil-xismu, ma mbagħad again ħanarġa' ngħidilek jiena. Timmaġinaħ inti spaceship li dan mbagħad bl-antenna ejju ma nimmaġinax. Ma nafx jekk tara xi id-disin li pinġi Bob Lazar. Dak il-ħarġ. Ma dak il-ħarġ pinġija. Għax jgħidlek il-gravity kif qed cancelling gravity. Forsi. Qed joħloq gravità. U kellu x'jaqsam ma l-biċċa tisfel biss tal-xism tal-proportion. Min jaf kienx hemm xi antenna fuq. Jew ma nafx jekk jiddiskrivixxi xi antenna. Hemm ħafna deskrizzjonijiet ta' UFOs sajan. Hemm triangle, wings, il-ballon, cubes, il-triangle, asnaf x'marajni shapes. Però dak hemm. Qed juża l-immaġinazzjoni tiegħek, għal ġonu zakliemek. Kirkpatrick dak Sean Kirkpatrick. Għal l-spheres. Dak qiegħed hemmhekk għaż-żopp, dak qiegħed hemmhekk letteralment għal xejn u xi ħaġa li ħarġet fil-Kongress ukoll. Meta David Grush qal għal jiena kontili li brief jgħidu lil Kirkpatrick fuq daw l-affarijiet għallek u qatt ma ta' kasi u mbagħad jiġi fil-hearing ta' qabel di jiġi għajlek iċċekkjajna u ma sibna xej li huwa extraterrestrial whatever. Orajt qed juża l-kelma extraterrestrial. Ma mhux qed jgħid li sibna affarijiet oħra. Orajt extraterrestrial mhijiex. Għamel U-turn issa. Min? Dak. Kirkpatrick. Ejwa, qed jgħid li l-spheres huma common. Ejwa, dik ilu jgħidha. Għax huwa qed jgħid sissa kull ma tinna huma spheres. Ġifieri dar qed jiddisregardja l-sightings kollha. Ta' Fravor u hekk jiġifieri mhux qed ikasom. Mhux qed jagħtikas xejn. Da qisu d-dinja bdiet id-dinja tal-ufoloġija lih bdiet mit-2014 qudiem bħalma tilkom l-aħħar darba. Jiena lejja dana ta' qabel xejn. Dana ħanajlek. Dana ħanispiċċaw, ħanużaw l-ittri kollha tal-alfabet, R-O, L-A, u narġgħu nibdew mill-bidu. Issa, jekk Alla jrid b'dan tal-Kongress li qed ġara issa, sewwa, ħanibdew nitkellmu bis-serjetà għaliex għax qed jidħlu l-flus fin-nofs. Daw xorta jistgħu jdaħlu xi tip ta' flus. Ħanilek għaxiex. Mela daw bit-teknoloġija tista' tagħmel avvanzi lin-nies u tgħin lin-nies. Ma mhux hekk jinteresshom. Huma weaponization. Weaponization jinteressom.
Dik problema kbira. Dik ma tista' tasal imkien. Biex nagħmlu għaddu għal-mistoqsijiet. Għaddu għal-mistoqsijiet. Maria Vella. Maria Vella. Taqra inti? Għarenti. If they knew about these episodes all these years, why are they speaking now? So many were called crazy and not believed. After all, they weren't mad. Why now? Again, why not now? Proset, għandek punt tajjeb ħafna fl-axħar ġifiri n-nies bħal Sajan, bħal nies oħra ġifiri bħalek. In a way, ġejna vindicated, ma meta tistaqsi mistoqsija. Xort għadna l-ura. Ma għadna l-ewel pass. Ejja, Sajan, għadna l-ewel pass. Jien li d-dajaqni, per eżempju li Malta, ma jinformaw komx fuq dal-affarijiet. Ejju, mux jekku Malta Kuntatti għal-politiċi, għas bis jatu kasek, xejn. Malta ma jimportaħħom. Jow jgħidu l ġejjin u ma jgħidux. Li, mux ħaġa sabiħa. Malta sfortunatament. U ma tiġix għal del-podcast, mux ħanti u l-żgur l-ostja. Ħanajlek, Sajan, sfortunatament, għaw Malta, l-għanna għaw stigma kbira fuq daw l-affarijiet. Jena nħu minni ġifiri ġilli nitkellem anke ma xieħbib tijaj ġifiri u mux ħajlek jirredikolawk. Reċenti kelli persona għalli għadek toħlom bijom. Speċi għalix maddix noħlom bijom, għalix le. Mux informat. Sinjallim tix informatu. Jekk inti ħat għamel pall-ostriċ xaħġa li tbeżżak jew li ma tifhimx fiha, iddaħħal rasek ġol ħamrija u ma teżistix. Ma tneħħijiex mill-eżistenza, int min tixtati kasa, tittati kas, x'inhu jiġri informa ruħek. Da bħal meta pereżempju jkollok it-tazza mimlija u ma tistax m'hemmx fejn titfiżjed allura t-tazza ħteqpa mimlija, flok ibattlu naqra minnha. Tibbattala biex tarġa' timliha, għax hekk inti minn għalik illi taf kollox. Jekk dik it-tazza taf ilma biss. Eżatt, ilma biss ħatibqa', eżatt, ekku. Għandna xi mistoqsija oħra min? Kerta Zoppardi, temnu b'nies li rrinkarnaw f'did-dinja u ġejjin minn pjaneti oħra, jiena nemmen illi rinkarnazzjoni bħalma ma dik hija ideoloġija tiegħi speċi ma jfissirx li hija ekku, qed tistaqsini x'nemmen, jiena nemmen ejwa li bħal dik il-video tiftakru ta' dak l-alien li jgħid aħna nesperjenzaw inti qed tesperjenza wara li tmut il-ħajja tiegħi eżempju jew ta' Mirko jew dik kienet interessanti. Tagħmel sens ir-rinkarnazzjoni tissemma f'ħafna reliġjonijiet ukoll, ġifieri fil-Hindu. Hindu, Buddisti, ħafna reliġjonijiet li jemnu b'rinkarnazzjoni. Jien naħseb li anke scientifically jekk vera din ir-ruħ ħajdela li hija enerġija. And energy can neither be created nor destroyed. But it can change shape. And it can be recycled. Jien nemmen fir-rinkarnazzjoni li inti r-ruħ tmur x'imkien, tiġi dismentil, tinkiser, whatever għajdela li trid jista' jkun qed niżbalja dax naħseb jiena. U mbagħad tarġa' titwielet f'annimal fi bniedem għajlu li trid alien. Jiena mind you meta ngħid dik extraterrestrials u mhux qed ngħid jien ma rridx niftijem illi ma nemminx illi hemm ħajjiet ġodinijiet oħra ta' mhux qed ngħid hekk jien għax ma jistax ikun possibbli. Jiena li qed ngħid hija li jekk il-fenomen huwa biss extraterrestrial, jekk nillimitaw ruħna fuq extraterrestrial biss naħseb li qegħdin niżbaljaw. Naħseb li l-fenomen huwa aktar kompless minn hekk. Ħafna aktar kompless minn hekk. Jiena taf nafx x'inha ruħi, pereżempju li daw jiġu minn jarawk minn x'inti tagħmel imma xiex minn dik domanda li dejjem insaqsi. Għal xiex hija domanda hija l-aħħar domanda. L-aħħar li tkellimna minn l-aħħar li tkellimna u tajtek it-teorija tal-military procedure u tajtilek il-full inti ma ddoqx għalik. No, ma jiena naraħħa minn aspett uman u militant. Fim? Jiena kif ħajraġuna bniedem li isma' diet uħossa tret. Dak huwa l-iżball tiegħek Sajan li inti qed tirraġuna b'moħħ ta' bniedem. Aħna hawnhekk qegħdin nitkellmu non-human intelligence. Oh, let's face it, they are far more than advanced than us.
Mux hekk bħal imma daw rajt jistgħu jagħmlu u jeqerduna. U x'kien irid Ma jagħtas. forsi dawn ma jridux jeqerduna. Għalhekk, ma that's not military procedure. Military procedure biex iżommuna oppressed. What's the use? Biex ma nkomplux nespandu. Ma jaqgħux fid-dinja tagħna mela. X'jiġifieri? Ma jaqgħux, ma jikkrexjawx. Għax inti darbonnhom kontat li tawna gifts ukoll. UFOs krexjati li huma tawhomna gifts. Jew nesewa ma' min naf pejpu xi ġej nesewa ma'. Tinsihom ma walla fejn kemm il-darba ħallejt il-karozza xi kienu ninsija. Jiena mhux qed ngħid illi ma jikkrexjawx, għalkemm jiena jekk dawn huma daqshekk avvanzati, ħanajdu kienu ekstraterrestri daw li jiġuk minn ma nafx kemm il-eluf u miljuni ta' light years u mbagħad jiġu fid-dinja tagħna u jikkrexjaw. Ma tagħmilx sens. Imma jekk dawna. Saftit żmien ilu kont ngħid, għax kont nara dak il-video tal-Afganistan fejn ikun hemm 4 spheres wiqfin u cruise missile tolqot wieħed bum u mbagħad teqpa' deħġot wieħed u ma jiċċaqalqux. Daqs li huma ġara xejn. U mbagħad fl-intro għandi video ta' UFO, dak għadu qasbis ħareġ, ġifieri qed jisparaw fuqu. X'aktarx dawn meta jkunu għedin wieqfin ikunu għedin ġomow doħra milli jkunu għedin jivvjaġġaw. Dana di spekulazzjoni ta' Kif jgħid Bob Lazar, ma nafx ikra. Ejwa, naf. Allora pereżempju meta jkun dak Ma ħajlek x'qed jiġri. sekondi. Ma ħajlek x'qed jiġri. Qed tinħoloq. Kif jgħiduha? Qed tinħoloq. Kif tajdaw? Int mela f'naħat tajt illi dawn jekk tispara fuqhom ma tolqothom xax they are bending gravity, they are bending descended. Imma b'fda waħda tajt li daw qed nwaqqgħu aħna. Kont naħseb Jew nwaqqgħuhom jew ma tistax twaqqagħhom. Għax tisma' pereżempju r-rakkont tan-Nord Korea fejn bdew jisparaw fuq u ma ġara xejn. U mbagħad kien hemm xi ħadd morru ġo Washington DC, meta l-ajruplan laqat il-UFO. Le, U nqalatlu biċċa minn taħt. le, meta der dak il-UFO, iktar minn wieħed. Washington, fuq il-White House, meta għaddew fuq il-White House. Dik il-biċċa. Meta għaddew fuq il-Washington DC, meta għaddew jisparaw fuq ma bdew jagħmlu lu xejn. Imma mbagħad l-ajruplan laqat il-UFO għalat il-biċċa. U mbagħad kien ġiet investigat minn Blue Book. Nafx, jiena x'naħseb jiena jekk dawna mhux qegħdin itiru, għax jiena ma nemminx li daw they are flying, għax min jifhem fil-flight jaf li inti fid-dinja tagħna biex titfa' xi ħaġa lura biex tmur il-qoddim. It's not technically it's not flight li qegħdin jagħmlu daw. They are occupying a space. Tieħolqu pocket fil-dimensjoni tagħna jidha li trid huma qegħdin jiflowtjaw hemmhekk bil-anti-gravity whatever jidha li trid. Anti-gravities. Mela allura jekk inti kif nifhimha jien, jekk inti ħadd tispara fuqhom daw, dil-bullet whatever jidha li trid, din sawa il-balla mhux ħatolqothom għax huma mhux qegħdin jokkupaw l-ispazju tagħna. Imma daw mill-li jidher meta pereżempju ikun hemm minnhom ikunu wieqfin jikkrew ġast kuxin taħthom. Ija man bat again, jekk jiġi David Fravor u jiġi jgħidlek illi dakin jaf il-cat point tiegħi. Oqra li moħħi, ikun jaf li ħadd isparalu, mela da awtomatikament jekk jiena qed naqra lek moħħok u naf il-next move tiegħek, għas intik ċans tisparali. Again, issa, midam li naqraw. Meta tlek dik tan-Nord Korea, damu jisparaw fuqhom u ġara xejn. Mbagħad f'daqqa waħda kien hemm minnaħa tal-Amerikani sparaw fuqha. Ġifir sparaw, wieħed sparaw bullet u sama pling, għabdi sparaw fuqa. Mbagħad kienet ħataqa. Ma nafx jekk tafix l-istorja. Nafu, tan-Nord Korea nafu l-istorja ta' dak il-kanal meta sparaw fuqa. U naf li anki sparat fuqhom. Wara, ma għamlet ħoss kbiri su trejn u għabdet tispara. Ma xirrit ngħidlek jien. Allura dawn ngħidilhom li trid UFOs, UAPs. Mela, hemm minnhom allura kif qed tgħid inti illi daw tista' tispara fuqhom. U hemm minnhom ma tistax tispara fuqhom. Modes, skont il-mode li tkun qiegħda. Naf, ma nafx. Kultant għalhekk jinħolqu ċertu xettiċiżmu fuq dan is-soġġett. Għax ma jkunx hemm konsistenza.
Jekk inti qed ngħidlek, David Fravor qed jgħidlek illi da jaqra li moħħi jew jaf x'ħan nagħmel issa the next step. Mela jaf li ħan nisparalu. Mela. Ħadd ieħor jgħidlek x'bajna nisparaw fuq u ma biss effett. Ma tiġi jgħidulek sparajna fuq u għajnieh. Ir-Russi għandhom order biex ma jkollhomx interactions magħhom il-pilot xejn. Qas biss jesqu viċini, ġifieri jekk jaraw wieħed fuq ir-radar ma jesqux lejh. Mill-lider ifhem, sa ma nafx. Nafx. Hemm xi mistoqsijiet oħra? Dorian Mikallef, l-aħħar episodju ta' Beyond Skinwalker Ranch vera kurjuż. Raġa idru. L-aħħar episodju ma jidillix il-rajtu ta' qabel darajt. Ta' qabel darajt. Ma again, Skinwalker Ranch jekk baqa breadcrumbs hemmhekk saret investigazzjoni estensiva minn Bigelow, ġifieri jekk kien hemm xi ħaġa ħadu żgur minn hemm, mhux forsi. Le forsi ma ħaduwiex, forsi għadhem hemmhekk dana issa dom kemm indunaw li raw isu bħal tipo ta' wormhole. Hija xi ħaġa interessanti Skinwalker Ranch ħadd ma jista' jgħid illi m'hemm xejn. Ma dak mhux hemmhekk dik il-biċċa biss tal-lok. Ija, le naf. Mifrux kollu. Naf mifrux ma' ħafna postijiet iju. Ħafna nies jgħidulek li joqogħdu hemmhekk ukoll mal-madwar. Minnhom sofrew affarijiet strambi u għadhom għaddew. Waħda mill-ikbar każijiet illi dejjem jekk kien hija vera dik il-familja li kienet tgħix hemmhekk x'kien jisimhom. Għax bidlu l-isem, Madonna. Nsejt, whatever, ma dakx, ma neħlux. Dana kellhom il-baqara u kellhom il-barrejn insomma jisru ma nafx kemm beda jgħid eluf tal-liri u għallek mitilhom kalf insomma sabuh mejjed sabuh id-dissezzjonat ma jafux biex taqla minn postu bi-preċiżjoni. U da bdew jgħidu Alla ħares narġgħu nitilfu ieħor għax Alla ħares jiġrilhom xi ħaġa daw il-barrejn għax daw pa' speċi stelqu marru ħarġu marru għamlu whatever shopping jew whatever ġew lura u ġolpen ma sabuh vojt insomma. U dar raġel beda jfittex insomma biex jaraf fejn huma daw il-barrejn u sabbuhom daw il-barrejn ma nafx kemm il-wieħed. Ma dan barri qegħdin ngħidu ta' aħna naraw fuq stampa barri tara daqsik. Da barri daqs dal-istudju qegħdin nitkellmu mhux barri enormi. Sabuhom kollha ippakjati ġo kamra, kemper. Minti xorta ma temminix ħafna, inti di tal-Kettle Mutilation. Tal-Kettle Mutilation, le ma nemminix. Mux ma nemminix, tifimnix ħazin zajan, minix qed ngħidlek ma nemminix. Tittara. Mux, vera jiġru, ma mbagħad jekk ħatoqgħod tajli ma l-aliens whatever extraterrestri qed jagħmlu għad il-biċċa xogħol, tajlek x'iżob jagħmlu. Ara, qabel kont ngħid li crop circles huma fake. Le, crop circles nemmen bihom mbagħad. Nemmen made ġifieri, conspiration kien. Le, nemmen li. L-ġurnata tnara dal-video rajtu xi 40 darba dal-ostja video. Dawk it-dwal men. Tal-ġennu. Dak il-video miġbut. Fi żmien fejn ma kienx jeżisti. CGI u bħalma naraw illum tagħmel li trid. Kemm tittija għall-informazzjoni. Xondalli, jien ngħid li anke fid-dinja hawn jiġru magħna, jien ngħidlek li qegħdin ħdejna. 100% li qed tgħid. Le jien ħanajlek x'naħseb, ovvjament speculation qed ngħid. Jekk dawn huma interdimensional beings, min jaf kemm hawn interdimensional beings bejni u bejnek hawnhekk qed jarawna forsi huma jistgħu jarawna aħna ma nistgħux narawhom. U forsi min jaf kemm hawn interdimensional beings oħrajn li laqas huma ma jistgħu jaraw lilna. Dana ma nafx jekk tiftakarx dak il-film The Others. Ejwa. Familja tisma' l-ħsejjes tajt li huma l-ħorsin meta l-ħorsin kienu qegħdin jisimgħu l-ħsejjes tal-ħajjin. Fimt, u wieħed ma jafx li dak huma l-mejtin u l-mejtin ma jafx li dawn huma l-ħajjin u wieħed jgħid li dawn huma ghosts u l-ieħor jgħid li huma ghosts. Da, min jaf aħna x'aħna naraw. Dal-fenomenu li qegħdin naraw, aħna jista' jkun. Dak kien faqali moħħi. Ija, żgur, dak meta rajtu kont għadni żgħir dak il-film. Kont għadni ġifieri fimt faqali moħħi. Illum naraħ illum nifmu. U nħares leh b'mod differenti. Ma nafx jekk rajx The Quiet Ones.
Rajtu żgur ma nsejtu, ma naffuq xi. Dak stramp ieħor ukoll. Naffuq xi xettajt. Le, hemm ħafna films li jagħmlu sens. Ħafna films li jagħmlu sens. Per eżempju, milux xi ħadd għandu kun Alistair, batenna dak il-link ta' Alien Code, jismu dak il-film. Dak huwa interessantissimu ħafna dak il-film. Dak niftakru nsejt eżatt kif kien. Ma dak interessantissimu ħafna dak il-film, għal minn ma raħx forsi The Alien Code, jew Alien Code jismu dana ikun hemm isibu xi messaġġ moħbi ġo satellita li kienu jaħsbu li kien alien message, bat għandu kun kienu xi interdimensional beings illi insomma poġġew ħanajtek bħalma Trojan Horse. Għaremmek, emmek iwa, naqbel miegħek fejn tgħidli military procedure. Military procedure għax. Ma dana film. Kollox jippunta biex iżommu men, il-bniedem jisu oppressed, ma joħroġ minn barra minn din id-dinja. Jisni din ġo kbir. Ġo laboratorju kbir, ekket narajnu. Ma naqbix miegħek ta' fuqha, ma nafx. Jiena tafx naf illi dak li qabel konna nsejħulhom Angels and Demons, illum qed nsejħulhom xi ħaġa oħra. Għalien, eżatt. Ġifieri. U iktar qed ma jgħaddi żmien, iktar qed inkompli nikkonvinċi ruħi u forsi għalhekk Jimmy Carter intefa' rasu jikbi għax forsi ġie affaċċjat mal-verità u dak kollu li kien tallem u li għalmuh. Bħala reliġjon u whatever, x'inhi it's not the true picture. Min jaf. Dak li aħna konna ngħidulhom anġli llum meta nsejħulhom xi ħaġa oħra. Da Aleister Crowley kien qala wkoll. Today you call them angels and demons, tomorrow you call them something else. Fl-aħħar life kont semmejt meta ċċenilja lill-lem. Il-lam. Jena dika insiba stramba wkoll meta bniedem jgħidli jiċċenilja. Dik biex xi ħadd. Ma nafx hekk forsi xaħat qatt ma sema bih Bashar. L-Indjan? Dak mhux Indjan, dak huwa proprjament Sirjan, nofsu Amerikan. Dan huwa xi ħadd jismu Daryl ma da jiċċenilja entità li hu sejħilha Bashar. Le, ma naħsibx li, le, mhux għall-istess wieħed le. Temnu, ma temnux, qasna x'naqbad ngħidlek. Da jgħid li jiċċenilja u jibda jgħid ħafna affarijiet ġifieri. Mela. Twila di? Ġejwa twila ħanaqraħħa, mela. Kilometru. Jien nemmen li l-aljeni minn dejjem kienu hawn, speċjalment l-Anunnaki, issa peress li qegħdin fi żminijiet li l-medja minn kollox tagħmellek biex tbeżżak jew biex titfalek l-attenzjoni fuq xi ħaġa biex jaljenawk proset. Taħseb li l-bniedem għandu teknoloġija tant avvanzata li dawn il-UFOs mhuma xejn ħlief tech-made, human-made naħseb. Ħallija li għablija dawn li għaddew il-bniedem, x'taħseb? Ma naħsebx li għaddew il-bniedem, naħseb iktar il-bniedem sabu hemm, one. U skont. Però nifhem x'inhi tajt. Skont kif beda jgħidak x'ismu, għal tagħna narfuhom. Grier, Grier, mhux Grier. Grier araw koll, li tagħna narfuhom. Li għadha kemm semmiet hawnhekk huwa kollu dak li jsemmi Stephen Greer, illi t-teknoloġija, ħafna mit-teknoloġija, ħafna mill-UAPs, UFOs, għajdulhom li trid li naraw, hija teknoloġija tal-bniedem, illi aħna minna reverse engineering, dak illi Stephen Greer jgħid li fin-1950s irnexxinna nir-reverse engineeraw dawn it-tip ta' UFOs. Illum il-ġurnata ma neskludi xejn, però jiena x'naħseb jiena ma naħsibx li hija teknoloġija umana li qegħdin naraw li ġiet reverse engineered. Nemmen illi hemm il-programmi kif qed isejjaħ David Grush illi hemm dawn il-legacy programs li qed jagħmlu reverse engineerings fuq dawn it-tip ta' oġġetti. Però li rnexxielna nagħmluha kellhom problema bil-materjal u l-fuel, il-power source. Again, ma naħsibx li waslu conspiracy theory. L-ewwel ħaġa trid magna ta' 3D printing daqs l-ostja biex tagħmel waħda minnhom. Għax dej l-għandhom bolts, l-għandhom m'għandhom xejn. La seams xejn daw.
Per eżempju, fuq ta' Stephen Greer għaw reċenti kien hemm dik il-konferenza u kien hemm dawk il-witnesses li tkellmu, insomma, u ħafna minnhom dew jgħidu li dawraw soldati Amerikani għallek li kienu libsin tal-militar għallek imma ma kellhom lebda bnadar beġis u l-affarijiet għallek allura jaħsebu li kienu xi black ops, insomma. U għallek li daw bdew itellaw xi armamenti ġoddin lill-UFO kbira. Dikka kienet għal shape ta' octagon. Kienet outlandish. ħanaġ outlandish, imma mux ħatemnu. Jisek kif taqbattejt. Jena l-lum il-ġurnata wasalt f'punt fejn. Nieħu triq ta' nofs. Nemnu, ma nemnux, meta jasal il-waqt u mbagħad iġib li l-provi u mbagħad nemnu. Jien da per eżempju da minn mintux. Liħor, dak il-vett li tkellem liħor, li għal ra din il-diamond shape, għallek vanta blek, għallek meta missejta, għallek l-isfel kienet smooth, għallek pero l-fuq kienet isa shark skin. Għallek ma kellix landing gear, għallek kienet għetti floatja. Dak ta' messaċ. Le, dak inti li tajt inti ta' Rendlesham Forest. Issa per eżempju, ta' Rendlesham Forest, salaqbat li ta' Rendlesham Forest, xaġa li ħafna nis forsi qed jinsew, dak il-kas huwa interessantissimu, dana ġara ġo post, ġo military installation, insomma, raw id-dwal, batu n-nies biex jaraw is-soldati biex jaraw x'kienu, u dawraw insomma dwal fis-sema ħafna minn dal-affarijiet u mbagħad raw a diamond shaped object illi meta kiteb fuq in-notes nsejx kismu bħalissa għal there is no landing gear visible, ġifieri dan letteralment qed jiflowtja. Però wara sabu forom mal-art, 3 forom mal-art ta' tripod. Again, din hija Forsi ma kienx jidher landing gear mela fil-li din ngħidu li dan qed jiflowtja mingħajr landing gear fil-li f'daqqa sibna l-passi, daqsni qed ngħidlek qed nara bniedem jiflowtja ma rajt saqajhem is-somalar, daqqa rajt il-footprints. Iddeċiedi jekk hux waħda jew l-oħra. Dan li beda jgħid ta' Stephen Greer beda jgħid li ra l-istess ħaġa, letteralment eżatt l-istess ħaġa u jgħidha ġifieri bdejt nippikċerja il-ktib li qrajt ta' Rendlesham Forest. Għallek beda jiflowtja, għallek u missejta, għallek u mbuttajta, għallek laqas biss ċalet. Stephen Greer jgħidlek il-teknoloġija li hija tagħna. Titkun miġnub biex tmur għala timbuttamen. Dik ma tafx jien mhux nimbutta, jien nipprova niftaħ u nidħol ġo fiha. U jien naħrab niġri. Għaw min, la jgħamil taħtu, ma ntiħx tort. Let's face it. Jien qed ngħidlek, għax jiena meta rajt jien dik ix-xaħġa li rajt jien dik id-dawl kbir li rajt fuq il-baħar u hekk u rajtu mill-viċin ukoll. Bżajtu, mhux ħanikdeb u ħanajlek isma' bej fraħt u bej bżajt, kif għatlek l-aħħar darba, ġifieri ma nafx, niġi face to face ma xi ħaġa bħal dik kif nirreaġixxi. Naqbad ngħidlek, jisum xi ħaġek emptiness. Emptiness, di meta saqsija x'kien jismu Kerġaj Mangel Luis Elizondo. Meta qallu kif tkun qallu d-dinja għada, qallu jekk inkunu nafu l-verità. U dik ix-xena ma nistax inneħħiha qudiem rasi meta kien bil-beretta hekk baxxa rasu ħaftit sekondi u qallu somber. Somber ġifier tiġi emptiness ukoll? Mhux emptiness imma qisu dak illi taf, dak illi kont mallem. Qisek tidħol f'qoxortok u tibda tinduna tirrealizza li dak kollu li naf, li smajt. Fil-għodu għax-xogħol, whatever, ħafna minn dal-affarijiet huma kollox irrelevanti. Kif nista' nifhimha jien. Il-kelma somber ifhimni. Il-pure meaning tagħha hija li inti somber isek taqa' kif bad ngħidilek. Isek tiġi f'qoxortok. U tagħmel introspection tajt sew Mirko. Ma nafx. Ifhimni, ħanaġġa nsemmi Jimmy Carter meta qalulu l-verità jew whatever orewh bli ridu joruh. Ġaralu.
Naħseb dam. ġaralu palma qal. Għamil il-batija marrot. Kiku jenna gol namela naħseb. Again, tamela 4 tim ma torqodx xi kollok ċertu twemmin u ċertu fidi. Nis li ma jkollhomx il-fidi jew forsi jkunu jaħsbu iktar b'moħħhom milli bid-dogma li jkunu talmu fiha, naħseb li iktar tkun faċli li jaċċettawha. Xi ħaġa li qed ninnota bħalissa imma, però hija di li qed joħroġ da kollu. Qed nisimgħu da kollu. Qed nisimgħu għamant nies illi ħanajtek dawna uffiċjali, whatever, għajdilhom li trid. Nis gbar, da mux għat jgħidhom The Man in the Street, mux għat jgħidhom Bob Lazar, s-sadat jgħidhom nis gbar. U n-nis fid-dinja, n-nis fid-dinja għatna jew YouTuber, da n-nis fid-dinja jisu ħadd tifnix ħażin, ma emmek tinduna kemm aħna kontrollati mill-medja, kemm il-medja tiffidja l-nies. Ħafna nies qas jafu x'inhu jiġri. Jena reċenti, issa, xaħġi għalli batli video, rajta di għalli l-Amerika, speċi, speċi, l-akmini, fimt. Jien batu li ta' grax fit-26 pallum ġimma, batu li xi 30 wieħed. Daħu kien nis jaħsbu kelli aħna bħal speċi mhux qegħdin hemmhekk imwaħlin għalla kważi 24 hours kollu nipprofaw nistennew. Breakfast, lunch u dinner, u għax jiena nqum fil-ħodu. Ella law ħaġa li nagħmel bda nara x'ħareġ di. Li nibgħatu lil xulxin. Fimt, fil-għaxija, billej, jien hekk inqatt tagħha bħal speċi. Għandna xi mistoqsija oħra. Melvin Camilleri. Min ma jemminx dawn l-affarijiet moħħhom magħluq. Aħniex weħedna. F'dal kobor kollu, aħna kull maħna bakterja għax daqshekk fina l-univers, ovvjament, minn kun hemm ngħid mhux vera jkunu. Bob Lazar nemnu kontadnu nibqa' process and keep it up. Ifimni, arġa tal-aħħir namerku għax ninsihom. Mela, minn ma jemminx il-dawn l-affarijiet moħħhom għaluq. Tħaddidna qegħdin ngħidu li inti tkun open-minded, xettiku open-minded. Inti ma tixkun li tagħlaq il-bieb li tajt li jintorini xtorini imma nemminx. Jien dik ma naqbilx magħha, tkun xettiku. You have to question everything. Sawa? Sejt minn kien jgħida l-ignorant minn ma jridx jisma'. Mhux hekk hu. L-ostrich ignorant, għax l-ostrich iddaħħar rasu ġol ħamrija u ġol ramel. Ma jfissirx li għax qed iddaħħar rasek ġol ramel. Dak li qed jiġri mhux qed jiġri, problem solved. Tkun moħħok hemmhekk. Il-podcast li nħobb nisma' jien, UAP Studies Podcast, jużaw il-frażi keep paying attention. You have to pay attention. Issa, il-fatt li aħna maħnex weħedna f'dan il-kobor kollu, le, right, ma nemminx li aħna weħedna f'dan il-kobor kollu. Kolla xorta f'dan l-universi mus il-bot minn xurxin biex nistaw nħu xurxin. Jenek najt u koll. Għalek jena nejt li daw. Jenek najt u koll. Teknoloġija ħafna aktar advanzata għall-ostja minn ta' issa li aħna kull maħna bakterja, ma najdux aħna bakterja, najdu li aħna l-bnidem jaħseb li huwa ċentru tal-univers, mentri fil-verità, aħna fil-verità jekk impoġġu jdejna fuq sidirna u ngħidu isma' aħna kreatura bħal kreaturi kollha li jeżistu, sewwa bħal annimali, intelligenti, imma fil-verità jekk when you look at the big picture, mhux il-bniedem huwa xejn, id-dinja tagħna letteralment hija sekettajt ramla ġo l-bajja ta' Rio de Janeiro. Ma nafx jekk rajġ dak il-video li battilkom ta' meta kien hemm Neil deGrasse Tyson qed jitkellem waqt panel. Koll intielu ġoħalqu. U beda jitkellem dak, u beda jgħidlu li sab, jkun ilu 50 sena studja string theory u sab li fl-univers kollu ones and zeros. Ġifiri anki minxi xaħna mamulin kollox ones and zeros. Lingwaċ universali, jow. Ma bi program speċifiku, bħal speċi, min jafek aħni simulation, jena dik. Jekk aħni simulation. Jena ma nemmiex bija, ma nemmiex li simulation. L-alieni u mal-allat uħolquna uħolqu dal-univers. Pero kultanti kollom xie jgħidu għara. Għal-min ma jafx dil-bicċa xol ta' simulation xini. Għaw min jgħid, għaw min jaħseb li
li għadin nejxu hija kollu simulation li jiena jgħat hawnhekk ġo ġismi qed nara dal qed nara issa li qed jiġri hemm barra du mar-render jax ġojna jax għadni mhux qed inħares lejh. Reality is occurring as you see it. Reality is occurring as you see it. Ġifieri f'kelma waħda. Ma diġib lek argument. Tas-siġra li taqa' f'nofs il-foresta u memħat min jismaħħa. L-effetti għamlet umma. Għax sound is wave. U għamlet l-effetti tagħha. Ġifieri f'kelma waħda jekk hemm gżira l ħadd ma jaf biha ġod-dinja u hemm annimali fuq u qed jaqgħu s-siġar u qed jinħarqu hemm vulkan qed jisplodi għax il-fatt li minix naraħ mhix qed jiġru affarijiet. Fimt? Jista' jkun il-dinja tkun qed tieħu effetti minn dik il-gżira li qed jiġri x'imkien ieħor li aħna qasbis nafu biha u li qed jiġru x'imkien ieħor fid-dinja għax dana kollox it's chain reaction. Fimt il-ħajja hekk chain reaction id-dinja. Jgħidu li meta pereżempju għaddamna l-bombi atomika l-Big Boy hemm tirgerjajna xi ħaġa li ħolqot chain reaction. Xi ħaġa naħseb jien. Nħasseb fl-univers. Biex tinħass ejwa. Ma dana hemm it-teorija ta' butterfly effect ma xek qatt smajja ħabbat il-ġwiena farfet joħloq rajt esagerazzjoni kbira joħroq rif nun-naħa l-oħra tad-dinja. Ma nemminx illi dak li għedin nara u għet jiġi render jgħat qoddimna l-lum. Dal-axħar kelli Mandela Effect. Mandela Effect interessanti taġi fieri. Lej jinkelli Mandela Effect, Lej jinkelli Mandela Effect. Ġiviri fħaj, ma dana jistaw ikunu immaġinajt. Fimt, per eżempju, għal minn ma jafx minni Mandela Effect, per eżempju, ħanati eżempju, kuhu kelli nistaqsikom. Id-diskrivi li Mickey Mouse. Xinu li bes Mickey Mouse? Xinu li bes ejja Mickey Mouse? Mux dakaw ta' ċingi jemmu l-qalzi taħmar. Iċ-ċingi b'qalzi taħmar. Mandu ċingi, għatma kellu ċingi Mickey Kellu Mouse. ċingi. Mandela Effect. Fimt, għak inti pinġejta ġo muħħok ta' ċingi humor. Jien bħalek ġra l-ewwel darba meta xaħat għalli li L-antik, mux ekkijiet l-antik. Għatma kellu ċingi. Għall-ostja. Għatma kellu ċingi. U hemm ħafna Mandela Effects, per eżempju xi ħaġa riċenti ħafna li naqqas biss konna f'mini, hemm dik il-kantanta x'isimha bħalissa. Kella dik id-diska Upside It Again u x'il-Madonna jisimha. Britney Spears. Dik għandha film, għandha music video. Li ħafna nies jiftakruha bil-mikrofon imdendel ma' wiċċa. Sa PM bil-mikrofon imdendel u ma' wiċċa. U jiena, għasjen, u jiena, l-ftit li rajt MTV u hekk għax la ma jdoqqux il-mużika tiegħi ma narax. Jien naħlef illi kella jwa l-mikrofon vera, mur fittixa. M'għandix mikrofon l-lum il-ġurnal, that's Mandela Effect. Da marriċ immur off topic ta' ma biex nispiega naqra x'inhu Mandela Effect. Għax inti semmejta u ħafna nisem barra ma jafux x'inhu Mandela Effect. Issa skoprit li kelli wieħed Mandela Effect tal Mickey Mouse l-ostju. Ifidni, jien kelli Mandela Effect, fuq il-pupu tal-Monopoli. Kif pinġi il-pupu tal-Monopoli, għandek idea tal-pupu tal-Monopoli? Kif hemm ħafna verżjonijiet tiegħu da. Le, hemm wieħed hemm l-oriġinali. L-oriġinali, kif l-oriġinali? Għax naf kif l-oriġinali. X'tant kemm x'inhu li jibes? Verżjonijiet. Mustaċċi u kappell. Skur. Ndum kappell, u l-monokil. Timmaġinaħ il-monokil? Le. Le? Mela, m'għandekx Mandela Effect fuqha. Jien kon naħlef li kellu l-monokil, il-lenti, ejja. Ma fil-verità dik aħna ħadna żball. Aħna l-Mr. Peanut, hemm xi pakkett, xi krips. Dak li għandu l-monokil. Imma l-bniedem x'jagħmel jassoċja u ma jfissirx li huwa fenomenu li hija reali laqqasu. Trickery tal-moħħ. Trickery tal-moħħu. The media isn't making, Maria Vella, the media isn't making this so public, vera, or on news on every channel, including Malta, because one, not everyone is not so open-minded, and will cause fear and people will question. Ejwa, dega vera. Two, let's face it, those who fed us lies and false belief have to swallow everything. They will not do this far from it. Ma kaj kollom jamlu ta? Ifem. Jek toħroġ il-verita? Il-problema dawek, meta provajt nitkellem ma' xi ħadd jiena għalli li
hemm ċertu organizzazzjonijiet li minnhom jiddependu ħafna ħaddiema u jaf tintilef il-kredibilità tagħhom u għalhekk ma jkunux jistgħu jitkellmu ħafna għax imbagħad jiġu bħal speċi dawn id-din hemm xejn u bħala safety hazard u public hazard ukoll. Fimni, jekk inti tkun dejjem mallem illi inti għandek għadu u dejjem impinġulek ikraħ dan l-għadu lejlek. Mbagħad inti jgħaddi żmien, ikollok il-żmien tiegħek. Tagħmel ir-riċerka tiegħek u tinduna li jiena kdibtlek u dak l-għadu li jiena dejjem kont intambarlek ġo moħħok fil-verità ma kien l-għadu tiegħek xejn, imma kien li xtaqlek il-ġid imma jiena l-interessi personali tiegħi għax kelli hidden agendas, pinġejtulek bħala ikraħ. Imma inti ħajkollok dik li nħobb insejħilha jiena ontological shock. Ontological shock x'inhu? Jekk inti ħanati eżempju. Skużani forsi ħadak. Mena mlumot, ħanitkellem fuqi per eżempju. L-ommu u l-missieri dejjem ma jgħattilhom u pa. L-lum għandi 45 sena tiġini l-lum u tiġi tajli isma' kejt tajli jiena mhux vera ommok ta' u missierek mhux vera missierek ta' jiena aħna sibnik la fej l-skip. Jien naf. Fimt? It's an ontological shock. Prova immaġinak inti li wara 45 sena ġitek il-verità quddiem wiċċek. Għara xok kbir. Xok tal-ostja, tipo, għed t-prova tifimni, għed t-prova nġib paragun. Rigal li fos, jien naħseb li jeni xorta għal-feelings ma jinbidlu xie 5. Le, ma tix tifimni. Xtaħu dak il-xok, ħatħu dak il-xok. Xok hija xaġa naturali, jo. Ma mbatt, naħseb ma nafxina jawx minni relax, naħseb juhu. Le, ankini, jinti fimni xħazin, jgħam muġet. Għalek għattilkom skużani ħanġib dal-paragon, ma issa dak ġif moħħi, fimt, that's an ontological shock, imma. Inti kun ħajtek kolla minna lik il-dik hija l-verità. Ħantik ontological shock zaħiri, issa. Aħna mal-min meta konna tfal, jien meta kont fl-80s, kont nara il-films bil-black and white u konna naraw il-cowboys u l-Indjani, dejjem pinġawhomna sbieħ, il-cowboys dejjem pinġawhomna li huma sbieħ, li huma tajbin u l-Indjani kienu di l-ħżiena. Mentri mbagħad meta sirtna fil-verità. Daw serqulhom l-artijiet tagħhom, irrejpjawhom in-nisa tagħhom, qatlulhom l-uliedhom, keċċewhom minn fuq arthom biex minnu l-ħażin. Ma ħallewx bajsim wieħed. Minnu l-ħażin. Qed tifhimni x'irid ngħidlek. Dak kollu li. Buffalo, bajzin għandu kun jgħidulu dak. Kważi għardu għan kolla. Ma rridu jgħaddu trejn, min jafu, tipo, dak li aħna konna naħsbu. Għara kem kienu jgħirdu, għaxum ma kienu kważi joqtlum bil-ġuħ il-daw. Kienu jgħaddu minn fuq trejn jisparawlom, jgħatawlom l-irsin, joħdu l-irsin bis. L-irrit najlek jena, sajja, nija di. Li meta kon zaħir, fl-80s, jien kont mallem, mux ġi xaħattu għall-isma l-Indjani tajbi għaw l-Indjani u maħżjena u l-Amerikani, il-cowboys, dak iż-żmien konna nsejħulhom cowboys u ma tajbin. Imma automatically il-mod kif kien jiffidjan it-television lejli, kien iġanni naħseb li l-Indjani kienu ħżiena. Mentri inti meta tibda tanalizza sew, tinduna, tajtu and that is an ontological shock, issa jena tajtak eżempju zaħir. Imma immaġina inti, kikun ġinajlek. Tkun kun tifel zaħirek tgħidlhom Christmas Father ma jeżisti. L-ost jagħmel. L-ost jagħmel, Father Christmas ma jeżistix. Xejtlu tfulitu. That's an ontological shock, proset, kważi ħerġib dak l-eżempju, mill-li għatlek. Hemm ħafna mal-Mandela effect, eżempju ta' JFK, min jgħid li kien hemm 4 nies fil-karozza u min jgħid li kien hemm 6. Jiena ma ngħid li 4 kien hemm għax kienu fitxu l-karozza, ma tantx hemm fiex tiżbaljax tara l-video kemm toddhom. Ta' speċi ukoll JFK hemm ħafna stejjer fuqha u semmit fil-Kongress ukoll. Mela, proset ħafna taħsbu kif inbnew il-piramidi. Kienu nista talent kbir teknoloġija ħafna ħjar minn tagħna jew kellhom xi għajnuna. Kellhom sement naqra ħjar minn tagħna.
Naħseb, għax inta l-idea li kienu jaġnu r-ramel u jagħmluh dak il-ħin. Jekk xed tistaqsi jekk il-piramidi bnewhom Ma xl-aljeni jew le, Jekk ngħidlek il-le. Teorija tagħna jistgħu. Eżatt. X'naħseb jiena illi ħafna mill-affarijiet illi hemm ġol Eġittu naħseb jiena li l-Eġizzjani li nafu aħna sabuhom hemm bħall-Sphinx. True story. Fil-fatt l-erosion li hemm tal-ilma fuqha jorik li kienet hemmhekk qabel. Fisbir Rainforest. Eżatt. X'ismu Robert Shaw, dak. Mżejta. Robert Shaw. Imma nemmen illi, jew naħseb illi l-piramidi huma magħmulin minn bniedem jew minn civilizations illi forsi jista' jkun kienu għaw qabilna. Ara, ħajdu kif inhi. Version 1, version 2, version 3 tal-bniedem. Aħna version 6. Jista' jkun. Lost civilization u l-istorja mimlija b'dawn l-affarijiet. Katastrofiċi u hekk jaf jintelef kollox u d-dinja dejjem timxi qatt ma tkun dejjem l-istess forma bħala art. Ara, kiku kien hawn xi ħadd intervent alien għajlu li trid. U irrid iħalli ħanajtek monument. Kieku inti dal-monument ta' xiex tagħmlu. Kieku jiena ġejt fid-dinja 1,000,000 sena ilu, 6,000 sena ilu. U jiena l-bniedem irrid nurih tal-futur li jiena kont qiegħataw qabel kulħadd. X'nagħmel? X'monument nagħmel? Ma nagħmilx monument. X'tagħmel? Nitfa' xi ħaġa fl-atmosfera. Le. Black Knight. Il-Black Knight, il-Dark Knight. Ma il-Black Knight ma tantx. Ma nafx kux vera jew le dak. Bħal metlek l-art dejjem tiċċaqlaq u dejjem ħatibdel il-forma. Kieku jiena taffejna mela l-monument ġod DNA tal-bniedem. Dik u għalli huwa. Hemmhekk mun nikteb ismi kieku jien ġod DNA tal-bniedem. Hemm ħafna li ma nafux x'inhu mid-DNA, ġifieri. Siet mistoqsijiet, basek. Tajb. X'nagħmlu nikkonkludu? Tajba, domna l-lum nara. Sija 20, tajjeb, ejjek. Nirringrazzjakom tal-li segwejtuna bħal darbohra. Forsi konna live ma ktar informazzjoni. Nisperaw li namlu live ieħor, nisperaw li joħorġu ktar aħbarijiet. Nisperaw. Grazie ħafna. Thank you, Zajan.